xnejdu li Alla jħobna. U Alla, u għal dejjem. Hello, jiena Marian Frankalanza. Iddeċidejt li nana li ninaqat ma grupp ta' sorijiet li jisimhom Faithful Companions of Jesus. Il-istalif tagħna għandu FCJ, Faithful Companions of Jesus. Allura ħafna drabi n-nies jafuna bħala l-FCJs jew l-FCJ Sisters. Bħalissa s-soċjetà tagħna għażlet li tibatni hawnhekk ġewwa Liverpool. Jaqgħod inkellimkom għax intom staqsejtuni mistoqsija. U l-mistoqsija li staqsejtuni hija għalfejn ngħidu li Alla huwa mħabba. U għalfejn ngħidu li Alla huwa għal dejjem. L-ewwel ħaġa naħseb li din il-mistoqsija hija l-istess waħda. Għalfejn ngħidu li Alla huwa mħabba u li Alla huwa għal dejjem hija l-istess ħaġa għax jekk Alla vera huwa mħabba, l-imħabba ma nistgħux ngħidu jiena nħobbok ara din is-sija biss, jew inkella din is-sena biss, jew inkella għal 10 snin u mbagħad daqshekk. L-imħabba vera mhux hekk, ma taħdimx hekk, l-imħabba vera għal dejjem. Meta ġenituri jħobbu l-itfal, ma jħobbux it-tfal sakemm ikollhom 18, is-sandek 18 daqshekk. Iħobbuhom għal dejjem. Meta naraw id-dinja, dinja għandha ħażin u tajjeb, għandha d-dawl u għandha d-dlam, għandha it-tama u għandha d-disprament, dejjem hemm it-tnejn. Imma b'ċertu mod jekk inħarsu lura lej il-ħajja tagħna jew il-ħajja tad-dinja naraw li dak li huwa tajjeb, dak li huwa ta' dawl, dak li huwa veru, dak li huwa sabiħ, dak li huwa tajjeb, dak li huwa ġej mill-imħabba ta' nies għall-oħrajn, b'xi mod jirbaħ, b'xi mod jibqa' għal dejjem, mentri dak li huwa ħażin ħafna drabi jisfixxa fix-xejn. U meta nirriflettu fuq din l-imħabba anke l-imħabba li nħossu aħna lejn xi ħadd, nindunaw li qisu xi kultant inħobbu b'saħħa jew b'kuraġġ jew b'enerġija li hija ikbar minna li qisu b'xi mod hija ġejja minn xi saħħa li hija barra minna. U dik is-saħħa ngħidula Alla, Alla li nemnu li hija tmana li ħaddanna u li jtina l-kuraġġ li għandna bżonn. Ukoll ngħidu li Alla huwa mħabba għaliex fil-Vanġelu ta' San Ġwan. San Ġwan jgħidilna ċaru tont, Alla huwa mħabba. Imma kieku San Ġwan qala u ma tantx qisu daqqitilna, ma konniex niftakruha daqshekk. Imma li Alla huwa mħabba qisu nisimgħuha u ġa qalbna ngħidu eħe, verità. U meta nirriflettu fuq Alla, Alla jkun iktar ġewwa fina u nkunu nistgħu nħobbu iktar. Ir-randanet tajjeb.